L-erba fil axija għal-ħabta tas-seba, il-familja ta' nsjan ta' 64 sena mis sidġiwi għamlet rapport li l-polluzzija, e kif dan ritornax lejn id-dar. Aktar kmieni, il-raġel kiena tijahdem fleliq fil-żona marufa bħala tal-awreti fil-limiti tas Ma' Madwar 18 sija wara, il-ġisem blaħajja tal anzjan it-tella minn ġibja f'dawn l-istess U għan-news jinsab informat li l-anzjan għattaħin sostanzjali fil-ġibja, għalli huwa maħsub li knilu fija minn kmieni l-erba fil axija Fu il-post waslet il-pulizija kif kol-membri tal-protezzjoni ċivili li tellaw l-anzjan. It-ficċija fil-ġibja bdiet e kif intlemħet il-karozza tal-anzjan fil viċinanzi Il-pulizija konfermat ma dan l-istazzjon li l-anzjan identifikat pala l-istess raġel li l-erba fil-axija kien il-rapportat nijes. L-autopsja li t-determina eżatt il-kawza tal-mewtijaw sessir ssir matul il-jum tal ġima bil każ ġit-informata l-magistrat tal-assa Mirjum Hejmen li ħatret diversi esperti biex għaf fl-inkjesta.